F'dawn ix-xarejn, il-Bank HSBC Malta se jkun qed jagħżel il-kumpanija illi se tkun qed takkwista l-operat kollu minn idejh. Il-gazzetta The Sunday Times of Malta żvelat illi fix-xhur li ġejjin il-Bank HSBC se jkun qed jagħżel offerta minn numru ta' offerti illi daħlu minn numru ta' kumpaniji. B'sorsi li tkellmu mat-Times jikkonfermaw illi l-Bank Ungeris OTP m'għadux interessat illi jidħol fis-suq lokali. Kien f'Settembru tas-sena li għaddiet meta l-HSBC ddikjara li kien se jitlaq minn pajjiżna. Issa, ir-rapporti qed jindikaw li huma 6 l-offerti li daħlu biex jieħdu f'idejhom il-Bank HSBC Malta. U wara negozjati intensivi jidher li l-bank wasal biex jagħmel l-għażla tiegħu. Intant, il-ġimgħa li għaddiet, il-Bank APS irtira minn dan il-proċess wara ġimgħat sħaħ ta' spekulazzjonijiet. Fil-fatt, wara li l-OTP u l-APS irtiraw l-interessi li kellhom, jirriżulta illi l-Bank HSBC Malta se jkun qed jagħżel bejn il-kumpanija tal-fintech Ġermaniża RS2 u żewġ banek minn barra l-Unjoni Ewropea, illi għadhom mhux magħrufa. Apparti minn hekk, konsorzju lokali se jixħed l-aħħar offerta fil-ġimgħat illi ġejjin. L-offerta possibbli ta' dan il-grupp ta' kumpaniji mistennija tkun l-ewwel ta' xorta tagħha, kif tinkludi numru ta' investituri privati u mhux banek stabbiliti. Bil-Ministru Clyde Caruana jgħid li dan id-deal ma jistax jieħu ħafna żmien minħabba l-impatt fuq l-ekonomija ta' Malta. Bil-Bank Ċentrali Ewropew jesprimi l-istess tħassib.